15-il deċenju ilu Għawdex u Kemuna bdew ikunu meqjusa bħala dioċesi għalihom. F'dan il-perjodu l-popolazzjoni fuq il-gżira ta' Tletoljiet irdoppjat. Minn ftit iktar minn 14,000 resident fl-1842 illum f'Għawdex jgħixu iktar minn 31,000 persuna. Tul iż-żmien li ilha mwafqa din id-dioċesi kienu 613 is-saċerdoti ordnati minn isfijiet Għawċin. Dan it-tarif ingħata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika fl-okkażjoni tal-150 sena minn meta l-Papa Piju IX stabbilixxa lil Għawdex u Kemuna bħala dioċesi separata minn Malta. L-ewwel isqof kien Michele Francesco Buttigieg u sa mit-twaqqif tagħha id-dioċesi kellha 8 isqfijiet, inkluż dak preżenti Mario Grech. Mit-total ta' 613 l-ordinazzjoni, 28% saru fl-aħħar 50 sena, filwaqt li l-maġġoranza ta' dawk li kienu ordnati saċerdoti fl-aħħar 10 snin illum jgħixu barra il-pajjiż. F'kummenti ma' One News l-isqof Mario Grech għamel riflessjonijiet dwar l-irwol tal-Knisja u d-dioċesi illum. Imma naħseb huwa mument ukoll fejn aħna niġu konxji li aħna Knisja. Tajjeb, u allura mument bħal dan barra li rridu napprezzaw il-ħafna tajjeb li hemm u naħdmu fuq in-nuqqas ta' tajjeb li għandna wkoll, naħseb illi huwa mument ta' riflessjoni biex illum inkunu iktar Knisja. Qatt mhu biżżejjed li nirriflettu fuq l-identità